Dik is-siegħa tiegħi tfisser il-ħajja l ħadd ieħor. Dan hu Joe Grima, donatur tad-demm li s'issa diġà ta' 142 borża tad-demm. Bit-tifel tiegħu qed jimxi fuq il-passi tiegħu hekk kif ta' 19-il sena diġà ta' ma' 16 il-borża demm. Iżda Joe kif iddeċida li jersaq għall-ewwel darba biex jagħti d-demm. Wieħed li kien fl-iskola l-università miegħi ġifieri kellu bżonn jagħti kilwa lil ħuħ u kellhom bżonn id-demm u mort mal-ewwel grupp ħalli għali dakinhar ma konniex tajnax kellhom biżżejjed. Imma mbagħad meta 3 xhur wara reġgħu għaqdu grupp, il-grupp tagħna bdejt u minn dak iż-żmien law ma ħarisx lura. Naf personalment uħut milli jirċievu d-demm regolari, jiġifieri u tisma' l-istejjer tagħhom tal-biki u ta' kuraġġ kbir. Joe mhux biss jagħti d-demm, iżda wkoll jagħmel minn kollox biex iħeġġeġ lin-nies jagħtu huma wkoll filwaqt li jwassal messaġġ tal-importanza tal-għoti tad-demm. Fil-fatt, li Joe sibnieh quddiem il-Mobile Blood Unit li kien jinsab ma' ġenb il-Knisja tal-Imġar fil-festa ta' Marija Assunta. Preżenti kien hemm numru ta' persuni li marru biħġarhom biex huma wkoll jgħinu sabiex ikunu salvati l-ħajjiet, fosthom Adrian Grek. Xi ħaġa sabiħa fimni, billi tgħin il-ħadd ieħor b'dan mod hija sabiħa ħafna. Ta' kull sena saret tradizzjoni li l-Mobile Blood Unit jagħmel sigħat sħaħ bis-swit il-Knisja tal-Imġar nhar Santa Marija. Inizjattiva li bdiet issir grazzi għall kunsill lokali tal-istess lokalità, kif tispjegalna aħjar il-kunsilliera Odette Muscat. Bħala il-poplu tal-Imġar jiġi minn ħraġu, jiġi kanna madwar 50 borża, ġieri kanna 30 borża, jiġifieri l-istedina jilqawha. U ma jistax jonqos li f'dan il-Mobile Blood Unit sibna infermiera li jaħdmu bla waqfien, anke meta ħafna jieħdu dan il-jum bħala vaganza. Fost dawn, sibna lill-infermiera Caroline Kassar li kelmetna dwar l-importanza li wieħed jagħmel kuraġġ u jersaq biex jagħti d-demm. Il-proċedura hija xi ħaġa sempliċi, vera mit-Tingiża, ma nistgħux niċħduha, imma m'għandhomx għalfejn jibżgħu jistgħu jaraw ġifieri l-affarijiet anke minn għand donaturi oħra. Fl-aħħar mill-aħħar operazzjonijiet baqgħu għaddejjin, accidents baqgħu għaddejjin, allura aħna għandna bżonn dejjem id-demm. Kristin Mamo għal Net News.